Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Dlam! U issa għandna dawl. Mbagħad jerġa' dlam. Mbagħad jerġa' dawl. Dlam u dawl. It-tnejn jibdew bl-istess ittra hux. Dlam u dawl. Tafu li ma dik litra? Litra D. Ħannurikom kif tiktibha. Mela, ara. L-ewwel ninżlu niżla sħiħa minn fuq s'isfel. U mbagħad nagħmlu nofs tont. Kemm ġiet sabiħa hawx? Litra D. Tafu aktar kliem li jibda b'litra D? Ħanaħseb ftit. Ejva naf. Id-dar tagħna. Fejn għodu? Dar tibda b'litra D. U d-dar tagħna qiegħda fid-dinja. Dinja wkoll tibda bid-D. Tenfil, dawk il-kreaturi ħelwin u sbieħ li narawhom jaqbsu fil-baħar. Jew dinosawru! Dinosawru wkoll tibda b'litra D. Kemm inħobbu bid-dinosawrien? Inti tħobbhom id-dinosawri? Mela bħali. Kemm qed naqdu ittri mill-alfabet bħalissa sissa sibna il-A, il-B, il-C u d-D. Imma som daqsxejn. Id-D qatt irridu nfittxuha, ma. Zizi! Għandi bżonnok jiena. Litra D. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. D, F, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, K, I, H, I, E, nitalmu l-alfabet. Nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. J, għawnu tal-Malti l-alfabet. M, O, inkantaw kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W, X, mbagħad iż-Z u anke Z. Dawn huma tlieti nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tlieti nitra mill-A sa X, Z u T. Tetu sapruħu f'dinja ta' draguni. F'din id-dinja Tetu jiltaqa' ma' dragun. Imma dan id-dragun mhux tal-biża' tafux. Dan dragun ferrieħi. Dan id-dragun jismu Deni D. U dan Deni għandu mantel ta' drab aħmar. Deni dejjem itir. Kemm fid-dawl u anke fid-dlam. Lil Tetu qallu, itla fuq dari, ħanieħdok dawra mad-dinja tiegħi. X'avventura din! Kemm qed jieħu gost Tetu itir fuq dar Deni id-dragun. Kemm qed jara draguni differenti minn dak l-oli. Draguni żgħar, draguni kbar. Kemm sabiħa d-dinja ta' Deni id-dragun. Deni qed juri d-dar tiegħu lil Tetu. Deni jgħix ġodar forma ta' djamant u lena tiegħu joqgħod idoq id-diski u tajt kemm iħobb jisfen. Deni qed jgħid lil Tetu li l-ikel favorit ta' draguni huwa d-dullieħ. Melit fa' diska, aqta' biċċa dullija u ejja ħanisfnu. Heq, hawn x'ġara? Tetu stembaħ maħsud fis-sodda tiegħu stess. Mela din ħolma kienet? Mela allura id-dinja ta' draguni ma teżistix.
Imma żomm ftit. Tetu jirrealizza li fuq is-sodda ma' ġembu għandu ġugarell ta' dragun. Tgħid dak Danny di. Tfal, għandi biċċa xogħol għalikom. Mela, ħanurikom xi stampi u tridu taqtaw l-oġġett li qed nurikom. X'inhu? Tajjeb? Lesti! Mela, l-ewwel stampa. Ħanara min sejaqta l-ewwel. Mela. Araftuha? Dik hija dajsa. Dajsa. Tibda b'littra D. Dajsa. U issa la tinsemmu d-dajjes, araw din l-istampa. Dajsa tradizzjonali Maltija din, ngħidula Luzzu. Ġieli rajtu xi waħda f'xi raħal li jmiss mal-baħar jew marsa xlok jew witilajn. Xi ġmil ta' kuluri kemm huma sbieħ. Bil-blu, bl-isfar, daqsxejn aħdar u anke ftit żgħir aħmar. Kemm huma kolorit id-dajjes Maltin? Ara, ġejja stampa oħra. Parti minn ġisimna għandna minnhom fuq is-swaba ta' jdejna dawn u anke fis-swaba ta' saqajna. Hawn min ħallihom twal u jisbuħhom u hawn min dejjem igiddimhom. Idqajtu xi roba? Proset! Id-dwiefer. Ara kemm għandna dwiefer f'idejna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 għandna difer ma' kull suba. Ara, ħannurikom l-aħħar stampa. Lestiju? Isa, ħanna tafu x'inhu. Annimal li nsibuh fir-razzettan. Ħansemmalkom il-ħoss li jagħmel. Tafu x'ismu tal-annimal? Ismu jibda bid-D wkoll. Ħanejnkom ftit. Dundjan, proset! Kontu tafu li d-dundjani jagħmlu aktar minn 20 ħoss differenti biex jitkellmu bejniethom. Kull ħoss ifisser xi ħaġa differenti. Ara kemm hawn dundjani hawn! Kemm huma kbar! Ħanħallikom tfal! Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.